Is-sena l-oħra, l-investiment tal-Gvern fil-benefiċċji soċjali kien jammonta għal aktar minn biljun u 300 miljun euro. Dan ħareġ minn ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO fejn riżulta li kien hemm żieda ta' kważi 100 miljun euro meta mqabbel ma' sena qabel. Dan meta fl-2022 is-sena wkoll abbundanti fil-benefiċċji soċjali tali investiment kien jgħod għal ftit aktar minn biljun u 200 miljun euro. Minn dawn iċ-ċifri ħareġ is-sena l-oħra kien hemm żieda kemm fil-benefiċċji kontributorji kif ukoll dawk mhux kontributorji fuq 12 il-xahar ta' qabel. Fl-2023 il-benefiċċji kontributorji kienu jgħoddu għal aktar minn biljun euro u żdiedu b'aktar minn 72 miljun euro meta mqabbel ma' sena qabel. Min-naħa l-oħra il-benefiċċji mhux kontributorji żdiedu b'26 miljun euro hekk kif is-sena l-oħra dawn kienu jgħoddu għal kważi 270 miljun euro. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika qal li l-akbar żieda irreġistrata kienet dik fil-pensjonijiet tal-irtirar b'żieda aktar minn 44 miljun euro. Dan hekk kif is-sena l-oħra l-investiment mill-Gvern hawnhekk kien ta' aktar minn 722 miljun euro. Din iż-żieda fl-investiment kienet attribwita għal żieda ta' aktar minn 1700 persuna li bdew jieħdu il-pensjoni taż-żewġ terzi. Brabta ma' din l-aħbar News ħa reazzjoni tal-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Falzon. Jekk ma jfisser xejn jfisser żgur li l-omed dak li nwedu nwettquh u dak li ngħidu jkun veru. Ikun veru fejn bil-fatti jekk nuru li verament dan huwa gvern li għandu ruħ soċjali, li għandu qalb soċjali fejn għandha tkun kif qal il-Prim Ministru il-ħadd li għadda. Bil-fatti għaliex għax qed naraw l-ikbar żieda qed kien hemm f'nefqa ta' benefiċċji soċjali. Mhux biss bħala total, imma wkoll bħala l-akbar żieda li qatt rajna f'sena waħda. Nitkellmu fuq 100 miljun euro.